Għaddejjin fl-aqwa tagħhom il-preparamenti għall-Kunċert Tal-Aħħar Tas-Sena imtella taħt il-patronċinju tal-President ta' Malta, kunċert bis-sem tal-Orkestra Nazzjonali li se tkun immexxija Mr. Grek Dionysius Gramenos li qed taħares il-qudiem għas-serata finali. I'm very excited for our New Year's concert. Especially I love the repertoire of the concert, the festive atmosphere that it has. And I'm pretty sure that the audience is going to love the repertoire and this evening that we actually make for them. Il-kunċert se jara s-sem tas-solista Nikola Sajd li spjegat li repertorju preparat se jsellem lill-2016, repertorju li se jolqot il-gosti ta' ħafna. Ħajkonna kanzunetti popolari, fis-sessin ikonna ftit serji mill-opera serji imma jkun fun u light u il-poplu żgur jirrikonoxxi il-mużika. Ħanibdew pereżempju b'Je veux vivre, din popolari ħafna u għandna ftit Bernstein, Glitter and Be Gay, very tongue-in-cheek, operetta style, għandna The Laughing Song, also very popular. Mbagħad għandna it-tieni mhux nofs ma għandna second it-tieni party ħajkun iktar musicals, ġifieri bħal My Fair Lady, I Could Have Danced All Night. Il-kunċert li huwa twil siegħa jibda fit-8:30 ta' filgħaxija f'Dar il-Mediterran għall-konferenzi. Għal Dionysius Gramenos hija xi ħaġa normali li jkun xogħol lejliet l-ewwel tas-sena u l-2016 jixtieq li jtemma b'togħma ħelwa fuq nota mużikali. Well, I'm used to be away from home, and there is not the biggest pleasure for me to make music in these special days. So I have the great privilege of working with your national orchestra and making music that so important day, the day that we change the year.